Il-Parlament ingħaqad biex isellem il-memorja tal-eks deputat nazzjonalista Michael Bonnici li miet fid-29 ta' Mejju fl-età ta' 74 sena u serva bħala membru parlamentari bejn l-1987 u l-2003 fost l-oħrajn anke bħala deputat speaker. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus qal li Michael Bonnici kien il-ħabib tan-nies daqs kien politiku, spiżjar u deputat speaker. U ringrazzja direttament lill-qraba ta' Michael talli selfuh lill-Partit Nazzjonalista u lill-pajjiż kollu. David Aġus ikkwota diversi kitbiet li fl-aħħar jimselmu l-memorja ta' Michael Bonnici fosthom tad-deputat Nazzjonalista Karl Mifsud Bonnici li kiteb li l-eks deputat Zebbuċi kellu qalbu fidu u kien jaf li l-elettorat tiegħu wieħed wieħed. Anke fl-omelija meta nata l-aħħar tislima Dun Gordon Refalo fakkar kif Michael ma kienx biss il-politiku iżda anke ċittadin tajjeb li kien jaf x'irid jagħmel għal pajjiż u għal ħadd Zebbuċ li tant kienu ħobb. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li fl-imħabba tiegħu għas-settur tas-saħħa Michael Bonnici saħan sitra ħadem biex jitwaqqaf mużew dwar il-farmaceutika. Bl-istess mod u hemm ħafna biex inxtara l-każin tal-partit f'ħaż Zebbuċ. David Aġus dem b'ringrazzjament lil Michael Bonnici mhux biss f'isem il-partitari u l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista iżda wkoll f'isem iż-Żebbuġin, il-membri parlamentari u l-Maltin u l-Awċin kollha. Tkellem ukoll il-Ministru Everis Bartolo li ddeskrivih bħala ġent l-omu ta' umanità kbira kemm fil-Parlament kif ukoll barra. Everis Bartolo appella biex meta jingħataw premijiet relatati mal-mediċina wieħed għandu jirrikonoxxi wkoll il-ħidma li għamel Michael Bonnici. Għax Michael ma kienx wieħed li ħadem biss għax il-partit tiegħu kien fil-gvern għax anke fl-aħħar xhur baqa' jaħdem għas-settur tas-saħħa. Il-Ministru fakkar kif Michael dejjem ħadem biex jitfakkar il-wirt ta' pajjiżna u kienu li riet li l-każin tal-Partit Nazzjonalista f'ħaż Zebbuċ jissemma l Mikiel Anton Vassalli u tem li għandna ħafna x'nitalmu minn Michael Bonnici.